L-ewwel stazzjon Ġesu kundannat għall-mewt. Naduraw ko Ġesu perkut għax salibek u l-mewtijiet tibdejna. Mill-Evanġelju skont San Matteo. Lil Ġesu wara li tah is-swat Pilatu tawlu biex isalbuh. Nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet, nejn se tiġini l-għajnuna. L-għajnuna tiegħi mingħand il-Mulej li jagħmel is-sema u l-ard. Kull stazzjon se nisimgħu silta mill-bolla tal-Papa spess non confundi. Il-ġudizzju ta' Pilatu jinkarna l-ġudizzju li tendenzjalment ikisser il-fuqra u l-makusa. U differenti minn dan il-ġudizzju ta' Alla li hu mħabba. Stazzjon Ġesu jirpassar il-ludi kollu. Missan 121. Il-mulej u dak li jħarsek. Il-mulej u d-deltijak fuq l-ementek. Ma toltokx ix-xemx bil-għal, anqas il-qamar bil-lejl. Mill-ittra tal-Papa spess non confundi. Huwa l-Ispirtu Santu u l-preżenza dejjima tiegħu fil-mixja tal-Knisja li jsawwa fuq dawk li jemmnu Qaddisa Marija Umm Alla kien jitlob għalina. Profezija ta' żminijiet ġodda jitlob għalina.
Żernieq tad-dinja ġdida, itlob għalina. Għaddejja tal-Ispirtu Santu, itlob għalina. Għal-ħalogjiet iduru madwar Ġerusalem, hekk imulej madwar il-poplu tiegħu minn issa u għaddejja. Il-ittra tal-Papa Franġiskus Spes non confundit. Minn fuq is-salib, Ġesu tagħna lil Marija bħala omm it-tama, mhux ta' bxejn il-pjetà popolari tissobta ssejjaħ lill-Verġni mqazza bħala Stella Maris, kewba tal-baħar, titlu li jesprimi t-tama ċerta li fil-ġrajiet imqalba tal-ħajja l-om ta' Alla taqbes għalina biex tgħinna, tweżilna. Blajnuna li tali l-Ġesu fit-triq tal-Kalvarju xmum minn ċireni jallinna nofru sinjali ta' tama fuq kollox lil-morda li jinsabu f'dar jew f'isptar. Il-patijiet tagħhom jistgħu jsibu serħan fil-qrubija ta' persuni li jżuruhom u fl-imħabba li jirċievu. L-opri tal-ħniena huma wkoll opri ta' tama li jqanqlu fil-qlub sentimenti ta' gratitudni. Marija tallimna l-għoża għall-oħrajn, l-attenzjoni għal min hu fil-bżonn. Meta nimxu magħha nifhmu l-valur tas-sagrifiċċju tagħna nfusna għal ġid ta' min qed ibati. Marija għaddejja tal-mulej, itlob għalina. Marija għaddejja tal-kelma, itlob għalina. Marija għaddejja tal-fidwa, itlob għalina. Marija, xbija tal-Knisja. Li mmorru għand Ġesu jfisser li nimxu fiduċjużi triq tal-konverżjoni. Fih insibu l-maħfra jekk għall-interċessjoni ta' Marija nitolbu l-ħniena ta' Alla. Qaddisa Marija, mixxija tal-grazzja, itlob għalina. Qaddisa Marija, għajn tal-maħfra, itlob għalina. Qaddisa Marija, dix-xiklu ta' Kristu, itlob għalina. Qaddisa Marija, oħt l-umanità, itlob għalina. L-imħabba tagħna hija l-għajn tagħna u d-destinazzjoni tagħna. U huwa għalhekk li din it-tama ma tċedix fid-diffikultajiet. Hi tiddana fuq il-fidi u titmantna bl-imħabba u hekk tagħtina li nibqgħu nħarsu l-quddiem fil-ħajja. Marija
Marija l-ewwel disċiplu ta' Ġesu, tallimna nemmnu fil-pjanijiet misterjużi ta' Alla li fihom ikkontemplat li aħna nitpaxxew biex ngħixu fil-milja tagħha l-umiltà ta' Ġesu. Qaddisa Marija, disċiplu fidil, itlob għalina. Qaddisa Marija, għajn tat-tama, itlob għalina. Qaddisa Marija, Omm il-fuqara, itlob għalina. Qaddisa Marija, Omm l-umli, itlob għalina. Il-stazzjon, Ġesu msammar mas-salib, naduraw ko Ġesu mberkuk, għax b'salibek u l-mewtijek inti fdejtna. Mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta waslu fil-post li jgħidulu l-qorrija, salbuhom hemm lilu lil-ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u l-ieħor fuq ix-xelluk. Mis-Salm 22. Qalbi jibħal xema, id-dub ġewwa fija, abda tlib dar għalija, ġemma nizħżina rassewni, taqbuli jdejja u riġlejja. Mill-ittra tal-Papa spess non confundil. It-tama titwilet mill-imħabba u tissejjes fuq l-imħabba li tgelgel mill-qalb ta' Ġesu minfuda fuq is-salib. Hija l-istess ħajja ta' Ġesu li permezz ta' dan id-don ta' mħabbtu tidher fil-ħajja tal-fidi tagħna li tibda fil-Ġesu. Il-lettra tal-Papa spess non confundil. Il-pellegrinaġġ tagħna fuq l-art għandu destinazzjoni, kitminjum, jiġifieri dak tal-qawlien, il-jum li jmur l-erb ir-ritmu tas-soltu, immarkat mit-tmiem kull ġimgħa, u hekk jiftaħ iċ-ċiklu ta' żmien għad-dimensjoni tal-eternità għall-ħajja li tibqa' dejjem. U pellegrinaġġ imqanqal mit-tama li x-xhieda l-aktar konvinċenti tagħha joffrulna l-martri li sħaq fil-fidi tagħhom fi Kristu xoxb għarfu jiġbdu l-istess ħajja ta' l-isfel biex ma jitradux lill-mulej tagħhom. Ġesu Marija nħarsu bis-sikta il-kelma ta' Alla fina, anki fil-momenti tal-akbar fatija, u li ma nistgħux nifhmuhom. L-għajnuna tagħha nibqgħu fis-slieb u d-dinjità tibqa' għal-kol. Verġni ta' skieb, titlob għalina. Verġni tal-istennija, titlob għalina. Verġni bidila l-kelma, titlob għalina. Verġni għalfa, titlob għalina.
semmu Ġesu Salla, it-talba li kiteb Santitu Granzma tal-Britan, li kien fil-kamp tal-konċentrament u d-dimxija ta' Ġesu. Ġesu, kull meta nħares lejn il-post li tħobbni, li tqisni l-eżes fost